Is-sena li għaddiet kienu kważi 390,000 dawk li jgħixu f'Malta u li jagħmlu btala f'pajjiżna stess. Dan ħareġ minn ċifri ppubblikati mill-Uffiċċju Nazzjonali tal-Istatistika l-NSO li ħabbar li din kienet żieda ta' iżjed minn 8% meta mqabbel mas-sena ta' qabel, jiġifieri l-2020. Fis-sena tal-pandemija l-2020, it-total ta' turiżmu domestiku kien ta' iżjed minn 360,000 persuna. Din tfisser li f'sena kien hemm żieda ta' iżjed minn 29,000 persuna. Skont dawn iċ-ċifri, il-Maltin jew dawk li jgħixu f'Malta u li vjaġġaw lejn Għawdex jew Kemuna kienu jgħoddu għal iżjed minn 365,000 persuna. Dan ifisser kważi 94% tat-total ta' turisti domestiċi is-sena li għaddiet. Il-maġġoranza ta' dan it-total ivvjaġġaw għal skop ta' btala u l-maġġoranza qattaw bejn ġurnata u 3 ijiem. Li imqatta mit-turisti domestiċi kienu jgħoddu għal iżjed minn 1,090,000 lejl li tfisser żieda 2.4% meta mqabbel mas-sena ta' qabel. L-NSO qal li t-total tan-nefqa mit-turiżmu domestiku is-sena l-oħra kien ta' aktar minn 80 miljun euro li tfisser żieda ta' aktar minn 35% meta mqabbel mal-2020. Minn dawn iċ-ċifri ħareġ ukoll il-medja tan-nefqa għal kull ras is-sena li għaddiet kienet ta' madwar 206 euro. Din tfisser żieda ta' 41 euro meta mqabbel mas-sena ta' qabel. Ħareġ ukoll is-sena l-oħra it-turisti domestiċi f'Għawdex u f'Kemuna li għaddu f'akkomodazzjoni turistika kienu kważi 213,000 persuna. In-nefqa f'Għawdex mit-turiżmu domestiku kienet iżjed minn 77 miljun euro. Dan filwaqt li minn dawk li jqogħdu fir-reġjun ta' Għawdex u f'Kemuna ġew iżjed minn 24,000 persuna fil-Gżira ta' Malta. In-nefqa hawnhekk kienet ta' kważi 4 miljun euro. L-NSO qal ukoll li t-turisti li ġew f'Malta is-sena l-oħra żdiedu b'47% meta mqabbel mas-sena ta' qabel. L-att ta' turisti li ġew f'pajjiżna kien ta' 970,000.